Residenti f'Ħattart il-ħamis filgħodu jippruvaw isemmaw leħnhom biex iwaqqfu lil ħaddiema ta' Infrastructure Malta milli jqaċċtu żewġ siġar protetti li għandhom aktar minn 70 sena fit-triq in-Nutar Żarb. Net News tkellem mal-ambjentalista Alfred Baldacchino li esprima magħna rabja anke għal fatt li dawn is-siġar ser jitqaċċtu qabel jiskadi żmien illi fih wieħed jista' jagħmel appell. Alfred Baldacchino stqar ma' Net News li ftit aktar minn xahar ilu il-Ministru Ian Borg kien qallu personalment li mhux ser tkun qed tintmess siġra waħda minn posta. Iżda li pjanar bla pjan tal-Gvern u tal-istess Ministru wassal biex jittieħdu diversi deċiżjonijiet fil-jiem li għaddew u saru diversi U-turns. Ir-residenti minkejja li jinsabu mħasba minħabba tqaċċit ta' dawn is-siġar jinsabu mbeżża wkoll li dan il-pjan ġdid għat-triq mhux ser ikun jista' jħallihom joħorġu b'mod sigur mir-residenzi tagħhom. Mhux biss imħabba s-siġar, għalkemm lilna jinvolluna f'aktar spejjeż imħabba it-temperatura li kienu jikkontrollaw ġewwa d-dar tagħna kemm fis-sajf kemm fix-xitwa, imma imħabba l-periklu biex noħorġu mid-drive tagħna. Baldacchino jistaqsi wkoll x'se jiġri jekk l-appell jinqata' favur ir-residenti. Mhux talli m'għamiltux public consultation, talli l-kondizzjoni tal-permess illi jgħid illi hemm 30 ġurnata ċans biex wieħed jagħmel appell, ċaħħadtu għolna, għax jekk għatajtu s-siġar, kif nistana x'appell li rid nagħmel? Matul il-jum fil-post kien hemm id-deputati nazzjonalisti Tony Bezzina u David Aġus li saħqu li ma saret l-ebda konsultazzjoni pubblika fejn wieħed ikun jista' jgħid l-opinjoni tiegħu dwar dan il-proġett kif ukoll ir-residenti ma natawx id-dritt ta' 30 ġurnata biex jappellaw din id-deċiżjoni minħabba li x-xogħlijiet qabdu bdew.